Wara sentej ta' pandemija, tirritorna Cinema City bejn l-24 u 28 ta' Mejju li ġej se ssir it-tieni edizzjoni tal-attività li toffri lil pubbliku l-opportunità li jattendi iċ-ċinema fil-miftuħ mingħajr ħlas. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet bil-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Kultura Owen Bonnici u ċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef. Il-konferenza saret fil-ġnien Laparelli fid-daħla tal-Belt fej propju se ssir ukoll Cinema City. Matul dawn il-5 serati li se jibdew fid-9 ta' filgħaxija ser tintwera għażla imżewqa ta' films fosthom Simxar, The Matrix u La Vita e Bella. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta qal li għaddejja ħidma sabiex tkompli reġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali tal-Belt Valletta anke wara sentej ta' pandemija. Hija attività sabiħa immens għaliex tiġbor ħafna elementi li għalina huwa għal-qalbna ħafna. Riġenerazzjoni ekonomika, soċjali, tiġbed ħafna familji bit-tfal u naturalment l-aspett kulturali. Għandek l-aspett kulturali tal-kurazzjoni tal-films u hawnhekk se nuru wkoll film ta' suċċess enormi Malti, Simxar, imma wkoll l-aspett kulturali ta' dan l-ispazju meravigliuż. Aħna nemmnu ħafna illi spazji bħal dawn forsi li mhux notevoli li tagħmel l-attivitajiet fihom inqarbu aktar il-pubbliku Malti. Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli iżid l-attivitajiet fil-Belt Valletta u anke li jkompli jagħti sosten lill-industrija. Iktar ħaġa sabiħa dwar dan il-festival huwa li hemm ukoll dimensjoni Maltija f'dawn il-films li ħajintwerew tant li ħajkun hemm ukoll film Malti li ħajintwera lil din l-udjenza li qed nistidnu għad tiġi hawnhekk u tgawdi dan l-ispazju miftuħ tant sabiħ. Aħna nemmnu li dawn it-tip ta' avvenimenti mhux biss jivvalorizzaw il-Belt Valletta ma wkoll iwieġbu għas-sejħa tan-nies li jridu avvenimenti kulturali ta' kwalità. Wieħed jista' jmur f'dan iċ-ċinema fil-miftuħ bla ħlas, iżda minħabba li l-ispazju huwa limitat, wieħed irid jibbukkja mill-uffiċċju tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta.